Ja, darba kien Prim Ministru ta' Malta mista' nsemmi min, għalli ħatta l-finna l-elezzjoni. Sejd Mark Gawċi, ceo on the way out tal-OHSA, għax fadal lek ftiġrani tissa, għabel tirzira, u għieta għalli għalix ftiġrani tilu l-ġumma l oħra il-Times publikat editorial li fieħ għalit li l-OHSA fost għafna farietu uħra għija practically useless, illi mhux qed tagħmel xogħla sew illi qed qed tkun reattiva ġifri l-ewwel tiġi l-problema u mbagħad tmur wara. U s-saħan sitra fl-aħħar lajn qalet om Jean Paul Sofija f'kemm ilha kampanja għamlet aktar ġit għal health and safety fix-xogħlijiet f'Malta milli għamlet l-OHSA f'20 sena. U inti ilek tmexxi l-OHSA 20 sena. U inti dal l-editorial mhux bokx. Mhix ġusta da u għabbazat, di dak il-kommentu u għabbazat, fuxa ħaġa li għettjen fl-inkjesta publika. Illi l-uffiċjali tal-OHSA mandomx il-kompetenza teknika jew legali ta' il-mod, jekk bini per eżempju, ikun xtiela skont il-sena u l-professjoni. L-sess bħalma, mandomx il-kompetenza teknika u legali li ikun jafu, per eżempju, jek għandek serġin jopera li ikun jafu, jek dak il serġin xetjopera skont il-professjoni ti għaw jawle. Għarre xetni nifem sew. Iġiviri, il-li meta kont u ddim il-bord tal-inkjesta publika, għettilom isma, għettilom il inspekters tal-OHSA mandomx innow għaw li jindunaw il-li bini mibni, għet jieġi mibni għazin. Għazin, li jinti t-senna li l-uffiċjal tal-OHSA jkun kompetenti fis sena jew fil-professjoni jitkolla ta' xoll għaw Malta, ija xaħġa li ma tistax istaxkum u ma tistax kum mistennija. Uffiċjal tal-OHSA, inspector ikun kompetenti fil-Health and Safety. Fil-Health and Safety. Iġifir, jek imur fuq construction site. Kandek, per eżempju, jinnna xaħġa li mux daqsek li il-bini il-ħitam mu mux marbutin ma xurxin li għandek it-travi mu għandomx bizzejet għassar li għandek it-travi mandom xit tickness neċessarju. Dak mux sajkunu. il pjanta ħazina. L-pjanta jħazina. Dak kolla xajkunu. Ma jifmux. Pero dak l-editorial ġebida u għal il-li l uffiċali tal u huma inkompetenti. Mux tal-li huma kompetenti, tal-li huma a very valid point of reference fuq kull ħagġa li t-konċerna il-saxħaw sigurta għaw Malta. U dan il-punt u importanti li nifmuħ, għalix meta nejdu klim ma kien intqalb dak l-editorial, nistam waslu biex dak li jkun li kollu bżon l-assistenza tal uffiċjali tal-OHSA ma jirrikorx rikor għandhom. Għax jgħid jien għal xejħa mura tal-OHSA, għax jgħem daw nis ma jifmux. Il-għuħit tal-OHSA ma Kordin. De, ma marrux. Għalfejn? L-OHSA għanda sistema ta' monitoraċ tal-postijiet tax-xol kollha. ta' kordin. Le, le. sistema ta' monitoraċ. Ok. Mela, il-responsabiltajiet għal ħarsid ta' s sigurta mista l uffiċali tal OHSA imma jiet ta' duty holder. Għandek il-klient, għandek li jiet -ab ta' abbat obligat, abbat project supervisor, li għandek il-kontrattur, li għandek umbat ta' li ġiet uħrajn uh il-project manager, il-site technical officer, il-perit nifsu U daw kolla u um manis li għandhom responsabiltajiet partikolari li kiku għandek daw s-sistemi ikunu għedin jahdmu. All right, ma jkollokx inċidenti, pero l-inċidenti jisirħu, għax jkollok, e failure fil-sistema. Issa, l HSA, kif id-nejdu, il meta jinti għet jikonsidra li jinti għandek 10.000 per mezz ġdid ta' bini fil-sena. B'l-4.500 li mux kollaw ma fil-settur tal-konstruzzjoni, ma jfisser li l-OHSA laqad sa morru kull ta' konstruzzjoni uh, ta' proġett ġdid. Għax konstruzzjoni tinkludi ħafna u ħafna proġetti oħrajn li ma jeħtieġux permess tal-Planning Authority. Uh, L-uffiċjali li kieku marru fil-posta so fil-posta Kordin, u uh, kienu li kienu sa' jiffukaw fuq il sa' health and safety. Li lebda waħda minnom ma kienet sa' salva l-Sofija. Għaliex, l-kollad seħ, għaliex ma kienx għetim, bena skonti professjoni u l-uffiċjali tal-OHSA ma kienux sa' jkunu jafu. Mela, mela, ftitilu ħareġ dal-filmat. Ta' raġel imdendel ġo jisu ma' la' gagġa, ġo krejn, minn ma' krejn ta' krejn, intom tom ma' tiħdu azzjoni fuq. Le, le, għanzi, il-risposta tal-OHSA warajja emm il-frustrazzjoni gbira li l uffiċjali tal-OHSA f'dawet ta' Għalfinijiet ta' e, prosekuzzjoni fil-orti, irritu kollok ki li kif l-affarijiet. Mela, ċitt identifika s-sit, biex għanzi kikul kien identifikat il-Tower Crane, ċitt identifika minn kien l-operatur, ċitt identifika minn kien u dawk il ħaddiema Dak biex tagħmel dawn l-affarijiet u kunt tista' tagħmel dawn l-affarijiet, iva, tkun tista' tipproċedi fil orti Imma qed taraħ fil-filmat, ki sar liġi ċara qed Kif ma tagħmel xogħol. Mark, ħu paċenzja. Itla xi darba nistiednek, titla' xi darba l-qorti meta jkun hemm il-każijiet tal-OHSA ta' nuqqasijiet ta' Saħar-Sigurtà. U tara il proċeduri s-sistemi il-ċertezza li irrit ikun hemm bżonn biex persuna tinstab ħatja. Jekk ma nkunux għaddejjin minn hemm, jew kien ma morru x'un sibu ħadd jiksar il-liġi ta' kif Iva, ma nistgħu x'dik hija r-realtà. Dik hija r-realtà. Ibissa jekk hux se dik hija sistema tal-qorti. Jġifieri jekk uffiċjal tal-OHSA jgħaddi minn qudiem binja u jara illegalità. Uh -huh. ما يستشي هواتسيوني فوق ديك تاع الارتي ال... موش بزيت موش بالزيت اللي أنت عندك سيتا او ما يكونش عم حد يما اللي داك الحين اللي يكونوا دايين لوفيشيالي يوقفوا لوفيشيالي له ما يستوش يهدو عطسيوني باللي تلو داك رأيته رايتو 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 وانت تقبل مع حدين له له kif san maħ. Għamil ċaħġa biex t-għadin bidel il-lingwa. Għadin, palissa proċess komplikat. U sanaraw kif san taħlu dik. U sa ikun il-publika dal-għad. l uniku mod kif tindirizza dik il-sentenza tal-arati u għabilli t il-lingwa. Għani l-ek ħalli t-profa t-fem. Il-komplessi tajiet. Titilu kellem sentenza u inti saħsejt, ma t-tabbel ma daw l-affarijiet, U kena sentenza ta' ġvirda kaz deċis. U li jenħeles persuna fil opinjoni tal-OHSA meċa b'negligenza u poġġa l-ħaddiema friskju ta' korrimenti jew mewt. Ma' timi li l-magistrat għettela, isma' fil fir ta' dik sentenza, ma' għacċnejt ma' naqbilx ma' sentenza, ettela, nisċel li namel meeting miħak. Bix jekkem xaħġa li rridu nbidlu fil-liġi, inkunna vija għallin bidluħa. Xie xartijem 15 wara, nirċivi emil menn il-reġistratur tal-magistrat. Tal li tejd li, tgħidli: għabda minn il-magistrat biex n-informak li diskussjoni e, e għu dialogu dwar kazijiet ġudizzjari u għu punibli bil-ħabs. Tajd? S-segwadak u jena ma' impressionaj roħi, pero waft għaft għal-iċfint il-li jammekina minn tensjoni għazina dawn huma għedin nitkellmu dwar il-parametri. Limitazzjonijiet il ukoll tal-OHSA. U dan huwa punt importanti ma semmix fil-editorial, imma kien hemm qagħ kbir meta ħareġ. Meta jkollok fatalità, titqabbad inkessa maġisterjali. Ħafna drabi il-maġistrati huma sess jinformaw l ohsa biex ikunu preżenti waqt is-smiħ tax U dak ta Nejdu għax u għajja pratika tajb. Pero jkollok magistrati, li jgħidu lek le. Ma rridekx prezentu għat ismiħta xieda, investiga għenti għakti, il-kassa Sofija kien propju għed minnom. Mela vera kell blasnin l-OHSA? Le, mux vera, le, le. Dik jiku blasnin ma kienx xie it-naqis rati ta' korrimenti u ta' mwiet li kena u Malta. Dak mertu bis l-OHSA. Pero jek rridu verament li kunaw diskussjoni kif suppost dwar kif għanna inti inkomplu l-standards, diskussjoni ċitmur li l l-OHSA u rridu nħarsu li ħafna u uħrajn. Kif nara jieni, evidenti ħafna, l fmalta għanna żewġ problemi enormi l-ewel nis il-li jafu bil-liġi imma jieġi għaw umu minna, jaw ġuwa, jiksruwa, it tini jgħal-problema il-li l għal-ewel mux bizzejiet enforcement. Għax ma nżidux il-inspectors time stand. Untu għom il-pagi u l-jim biex namlu l-ġobba attrajenti bizzejiet, għax nafli mux ġobba attrajenti li toqqa t-ġilet mal kontratturi U tu, meta nara xaħġa, għalfem ma namlix multa tant kbira u ħarxa, għax meta ta' melek imbat, ħġa xiamlu għata. Jgħadu għattenti. Kifedna l-għu xeċċi t-taħdem, skont il-parametri stabiliti fil-liġi. Għal-kem et naħsbu biex nżidu il-multi, il-pieni, għalfej me għawek n nitkelmu fuq kas kriminalment edin nitkelmu ġifiri xaħġa serja li eħel 2000-3000 euro. Taħseb li dikija għacċettabli, meta l-istess rati, l-istess liġi, taħseb biex kollok piena ta' ħabs, ta' ħabs. Kull sena hemm wieħed jew tnej li jeħlu sentenzi ta' ħabs pero sentenzi ta' ħabs li jena u ma' sentenzi sospizi. Jerġa, jil-laqas jitlu l-ħabs. Jil-laqas l-ħabs. Issa, mela irridu. U ma' t-għabiex ma' U skullu ma' t-għabiex ma' ħadin. Għalek daw l-affarijiet għandhom jisċuk li l-kullħat, daw no, jieċa perfetta, far from it, u mux għetnejtek. Pero il-problemi li jaw fil-rigwarta saħħa u sigurta' ma jorriġinaw xlo HSA. Inti ta' għandhom jolew il-multi. Mux jolew bis, ma li jola il-minimum. Għalli għet jisir ħazin, l ħazina, illi l-arati they tend to go towards the minimum. Ok. L-ħar mis Inti l 20 sena, l-ek 20 22. 22. 22. 20

il-Constituted Bodies, jistaw jissaport jaw ektar l-OHSA. All right? Eh, Pero anki ektar... Jissaport jaw jivkoperaħu maħħam. Jivkoperaħu. Jaraw kom bħala xkil bħala partim s-soluzzjoni? Mux fu l-level individuari. E L-elejnaf naħħam. In-ġenerali, in issa t-turi jaraw ecco. kom l-eqtit t-telfu l-om il-biznis. Jek ecco. etniet ħazini marini, bħal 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 bħal. Etnifem

il-politiku ma jġisġiġ u in isolation imma jara l-feedback, ecc. Iġviri, il-politiku biex... Il-ministru ta' Malta, mis-san semmi min, li għal-ixra l-OHSA attiva taħdem għalli ħatta l-finna l-elezzjoni. Għamna sajid li min? Le, mis-san mis-san darba ma tan il iktab il-memoirs. F'dan il-tinna amministrazzjoni u f'ta' għabel? Le, mis-san jid min, imma Dak il-klim,

għalix ma jirriċi l-biznis. Ma jimurx il-biznis tal liflu il-biznis u l-ekonomija tiħudak. Diki għal-teorija tiħaj, għal-opinjoni tiħaj, mux etnejt għal-xie politiku partikolari, pero fissajki tal-politiku. ġenerali Illi. Mesta xoħat juforza ħafna, għax